Jiena kelli xari tarax issa, kelli x-xar, ma nibda minn hemm, darba kelli x-xar, sewwa, u darba kelli xar daqsxejn itwal mis-soltu u għammi Bjanka minn hawnhekk insellmela jekk qed tismani, Bjanka insellimlek jekk qed tismani, għax ikun l-unika ħin li jaqleb fuq il-92.7 ukoll. Iddeċidiet illi iħerder sar tajba. Tajja? Ommok. Ija. U bis-serjetà kollha qabdet skutella daħlet il ġorasi għatat li u meta ngħidlek. Ma di tal-iskutella, minn l-ostrina vera. Issa jena xi ħaġa oħra. L-ewwel li kellna kedda kbira biex simna skutella. Biex tidħol ġorasek, meta ngħidu skutella sinjur qed nitkellmu tiftakruhom dawk taż-żingul friskaturi. Xaħġa kien. Il-widnej kienu jiffitjaw eżaf widnej, immaġina, taf li kollum fej taqbdu hekk dak kien. Ta' 70 liters. Kienet tiġi bħal tal-papa. Skutella tal-kejkijiet. Niki. Insomma, u kif ġi Alla jaħfirlu ħija David u l-axħa. Alla ma. X'għamiltlu l-dat tifel, x'għamiltlu. U niftakar qabad dak il-ħin stess ħadni il-ħamrun fejlassa taf li fejlassa tal-ħamrun hemmhekk kien hemm hairdresser Eddies kien jismu u ħadni għandu u niftakar il-dar. Eddi kien. Eddi kien għax imma mhux Eddi. Eddi. Ħadni għandu u qalu dal-klim preċiżi. Għadni niftakarhom daqs li kieku intqalu l-biera. Qallu ara x'se tagħmillu għax ommu għadha kemm tfottilu xaru. U x'għamillek? Irranġa situazzjoni. Ma kif irranġa? Mux jaqtaħulek iqsar. Jaqtaħulek iqsar. Tan nerdi. X'għamel tawwal jagħmlek l-extensions. Għax mbagħad jien għalija jekk ma nrix nużar kelma jekk fottejtu. Mbagħad ma għax ħammur ħatieħdu għand il-hairdresser, da bħal meta provajt tagħmel is-servizz tal-karozza int, u mbagħad se tieħdu għand il-mekkanik, issa la zaqta. Tijielu bil-wan. Imma di kienet l-istorja tiegħi meta ommi fottit li xari u mbagħad mort għand il-hairdresser jew barbier u b'xi mod irranġaħuli.